Ferħ insellem lil-ħuti l-patrijiet, is-sorijiet u l-lajċi Dominikani fil-ftuħ tas-sena tal-Ġublew Dominikan tal-Ordni tal-Predikaturi. Ninsab kuntent li qed insellmilkom il-Bażilika ta' Santa Sabina li kienet mogħtija lil San Domingo. Għalfejn? L-ewwel għax Santa Sabina huwa l-post fejn insibu l-eruq tal-predikazzjoni ta' San Domingo. Huwa kien iħobb jitlob, iħobb jikkontempla u jitkellem ma' Alla. Huwa kien iħobb iħalli l-misteri ta' Kristu jagħmlu impatt fuq il-ħajja tiegħu. Huwa wkoll kien iħobb kif jgħidu li jitkellem ma' Alla fuq dawk li jkun iltaqa' magħhom. Huwa hawn fil-konverzazzjoni tiegħu ma' Alla huwa sab il-qawwa biex joħroġ ċerġa jippriedka. Għalih li toħroġ tippriedka kien ifisser kif naraw fil-mużajk ta' Santa Sabina li jippriedka l-unità. L-unità bejn il-lut u l-ġentili, l-unità bejn dawk li jemnu u bejn dawk li ma tantx jemnu, l-unità ta' kulħadd. Għax kulħadd huwa qabbli għall-komunjoni. Dan li rid ixandar. Huwa sab il-konvinzjoni ta' dan permezz tal-viżjoni ta' Pietru u Pawlu. Pawlu taħ l-Iskrittura, ir-revelazzjoni u unità u l-pjan ta' Alla, u Pietru taħ il-ħatar biex kun jista' jitlaq. Huwa telaq u fetaħ il-bieb. Il-ġublew tal-ordni huwa dan li jiftaħ il-bieb, iħares u l-ewwel ma jara ir-rappreżentazzjoni tas-salib. Li tippriedka l-Vanġelu tal-Paċi huwa li tippriedka l-ħajja mogħtija b'abbundanza minn Messija mislub. Il-motto tal-ġublew huwa mur u priedka.